Hekk kif l-ekonomija ta' pajjiżna kull ma jmur qed tkompli tissaħħaħ, il-poplu Malti qed isib iktar flus fil-but, flus li qed ikun jista' jonfoq iktar meta jsiefer barra mill-pajjiż. B'medja ta' 655 euro kull safra, il-Maltin kienu t-tieni l-iktar poplu li nefaq għal kull safra li jagħmel fl-2016. Statistika maħruġa mill-Eurostat turi li kien biss il-Lussemburgu li fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea nefaq iktar minn Malta għal kull safra. Dan hekk kif dal-pajjiż nafaq medja ta' 156 euro iktar minn Malta, filwaqt li l-poplu Awstrijak nafaq ftit iktar minn 600 euro għal kull safra. L-inqas pajjiżi li nefqu għal kull safra kienu l-Latvija, ir-Rumanija u r-Repubblika Ċeka, filwaqt li l-medja tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 355 euro kull safra. L-istatistika tgħid li fl-2016 residenti tal-Unjoni Ewropea nefqu 428 biljun euro fuq vjaġġi turistiċi. It-turisti Ġermaniżi, Franċiżi u Ingliżi kienu l-iktar popli li nefqu f'termini assoluti. L-ispiża tagħhom ammontat għal 59% tal-ispiża kollha mir-residenti tal-Unjoni Ewropea. Malta reġgħet sabet ruħha fit-tieni post meta kienu kkunsidrati dawk il-pajjiżi li jonfqu medja ta' minn tal-inqas 100 euro kull lejl waqt is-safra tagħhom. Fl-ewwel post ġiet l-Awstrija, filwaqt li Malta kienet segwita mid-Danimarka u l-Lussemburgu. Barra minn hekk, Malta hija t-tielet l-iktar pajjiż li jonfoq iktar minn 90% tal-ispiża turistika f'pajjiżi oħra u mhux f'Malta stess.